Aħna lqajna pożittivament ħafna, speċjalment l-estensjoni tal-vouchers. Minn sondaġġi li għamilna matul is-sajf dejr li l-vouchers kellhom impatt trement fuq is-settur tagħna, ġifieri ħafna stabilimenti żammew l-impjegati tagħhom litteralment għax kien hemm spike fil-beħ, speċjalment f'Awwissu l-bidu ta' Settembru. Ġifieri l-estensjoni tagħha għalina kien punt importanti ħafna bħala assoċjazzjoni tlabnija lill-Gvern u laqħna pożittivament. L-estensjoni tal-wage supplement ovvjament huwa fattur pożittiv ħafna għalina, għalkemm xtaqna li jkunu inklużi l-impjegati wara l-9 ta' Marzu li ġew ingaġġati magħna wara 9 ta' Marzu. Però madankollu dan huwa l-baġġett annwali li kulħadd jaf bih. Matul il-pandemija rridu nżommu rasna li l-Gvern prattikament għamel 4 budgets oħrajn. Jiġifieri ma neskludux li f'qasir żmien kif naraw is-sitwazzjoni li l-Gvern jilqa' talba tagħna li jkunu inklużi l-impjegati l-oħrajn ukoll. Jiġifieri ovvjament bħalma semmejt il-vouchers kien impatt trement għalina, importanti kemm jista' jkun ikunu inklużi matul il-festi tal-miliet għax ovvjament dan huwa staġun pożittiv ferm għas-settur tagħna.